Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena, jiġifieri bejn Jannar u April, il-Gvern irreġistra surplus ta' 21 miljun euro, l-aqwa surplus fil-Fond Konsolidat għal dan il-perjodu tas-sena fl-istorja ta' pajjiżna. Tikkonferma dan statistika tal-NSO li turi kif f'4 xhur biss Malta kisbet surplus f'dan il-fond li hu iktar mid-doppju tas-surplus kollu miksub is-sena li għaddiet. Fil-fatt meta wieħed iqabbel mal-ewwel terz tal-2016, meta pajjiżna kellu deficit ta' 77 miljun euro, ifisser li l-finanzi tal-Gvern tjiebu bi kważi 100 miljun euro. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna innota kif fl-2012 pajjiżna kellu deficit kbir 362 miljun euro biex pajjiżna iddaħħal fil-proċedura ta' deficit eċċessiv. Imbagħad Gvern Laburista pass naqqas id-deficit sakemm is-sena li għaddiet kiseb l-ewwel surplus wara 35 sena, kważi 9 miljun euro. Min jipprova jgħid illi kien hemm xi trikk jew mhux trikk, faċli jew mhux faċli, jaraw li Gvern serju u għaqli irnexxielu sena wara sena iżomm id-direzzjoni mingħajr dak bl-Ingliż ngħidu wavering, mingħajr jiskidja, mingħajr ma jitlef id-direzzjoni. Direzzjoni soda li żomm il-wediet, però qatt għaskapitu tal-finanzi tal-pajjiż. Fost oħrajn f'dawn l-4 xhur żdied id-dħul tal-Gvern l-aktar minħabba dħul ikbar mit-taxxa ta' dħul, il-bolla u l-VAT. Riżultat tal-andament ekonomiku b'saħħtu, għax iktar ma jkun hemm xogħol, iktar ikun hemm dħul mit-taxxi u l-bolla, u iktar ma jkun hemm beħ, iktar ikun hemm dħul mill-VAT. Sinjal ċar li l-ekonomija qed tkompli tirranka. Dan huwa xi ħaġa pożittiva li sserraħ il-familji li bħalissa għandhom storbju kbir minn issa sal-elezzjoni, tingħat ħafna affarijiet, imma l-iktar li jippurtom żwieġhom, in-nisa, it-tfal, il-ġob tagħhom għadu sikur l-ekonomija qed tipproduċi qiegħda għaddejja tirranka u risposta hawnhekk nista' ngħid li hija iva. Dawn ir-riżultati innota d-deputat Laburista Franco Merċieqa waslu fis-sena tal-elezzjoni fejn f'amministrazzjonijiet preċedenti konna naraw nefqiet lil hinn minn normal. Ġiet elezzjoni u fis-sena tal-elezzjoni aħna minna surplus, jiġifieri fejn is-soltu konna naraw illi tiġi elezzjoni u l-nefqa rikorrenti tiżdied u l-kapitali tiżdied aħna il-kontra bqajna għaddejjin bil-għaqal għaliex dak li inwedu aħna inwettqu. Responsabilità hija ċarissima li aħna għandna l-interess tal-pajjiż u mhux l-interess personali tagħna biex nibqgħu massiġġju tal-poter. Dan fil-waqt li min-naħa l-oħra hemm oppożizzjoni li ma kull opportunità tipprova tagħmel il-ħsara. L-ewwel bdew ħsara fuq Malta, kull fejn tissema Malta inżebilħu bil-isem Malta, issa wkoll fuq is-settur finanzjarju li tant huwa kruċjali għal pajjiżna u jekk tkun kap responsabbli, jekk tkun kap li inti taspira li tkun Prim Ministru, trid tirrealizza li jekk inti tagħmel ħsara lill-settur finanzjarju inti ħassibu ma' wiċċek once inti tkun qed tmexxi l-pajjiż u allura he's shooting his own foot. Fl-aħħar nett il-kelliema nnutaw kif dawn ir-riżultati huma wkoll parti mit-triq li qabad dan il-Gvern. Ħidma li għadha ma laħqitx il-qofol sħiħ tagħha imma li fiha r-riżultati diġà qed jidhru, fosthom fil-pensjonijiet, iż-żieda fil-minimum wage u oħrajn. Dan kollu mingħajr miżuri ta' austerità u li jpoġġuna fuq quddiem nett. Ir-riżultati sa' April bħala konklużjoni ngħid illi baqgħu jikkonfermaw li mhux biss qegħdin l-aħjar fl-Unjoni Ewropea imma wkoll illi huwa l-aqwa żmien għal pajjiżna f'dak li hija ekonomija u finanzi. Riżultat li huwa l-frott ta' tmexxija qlija. L-aqal huwa wkoll eżempju illi rridu ngħaddu lill-familji tagħna, eżempju illi l-familji tagħna qed ngħaddu l-messaġġ isma' ħossib, faddal u mhux don't live beyond your means. U dan huwa l-messaġġ ċar li aħna bħala Gvern qed nagħtu lill-familji tagħna li hija il-building stone ta' kull soċjetà.